Id-dejn tal-Gvern imqabbel mal-prodott domestiku gross fit-tieni kwarta din is-sena kien il-ħames l-inqas fiż-żona euro. Dan ħareġ minn statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Jirriżulta li bejn April u Ġunju ta' din is-sena, meta kienet għoda kif faqqet il-pandemija, id-dejn tal-Gvern kien ilaħħaq il-51% tal-prodott domestiku gross. Il-medja fiż-żona euro kienet ta' 95.1% li jfisser kważi id-doppju ta' Malta. Fl-2011 id-dejn imqabbel mal-prodott domestiku gross kien ilaħħaq is-70.2% li jfisser kważi 20% iżjed millum. Intant fit-tieni kwarta din is-sena l-Greċja, l-Italja u l-Portugal kienu l-aktar pajjiżi li kellhom dejn imqabbel mal-prodott domestiku gross. Il-Greċja id-dejn laħħaq il-187.4%. Intant skont l-Eurostat fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea, Malta kellha l-inqas żieda fid-deficit fit-tieni kwarta din is-sena meta mqabbel mal-ewwel kwart. Fil-fatt f'Malta d-differenza kienet ta' 1.9% filwaqt li l-medja Ewropea kienet ta' 8.8% u fl-Awstrija li kellha l-ogħla rata kienet ta' 16.3%. Min-naħa l-oħra fit-tieni kwarta din is-sena skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, in-nefqa tal-Gvern kienet ta' aktar minn 216 miljun euro. Dan meta mqabbla mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Il-biċċa kbira tan-nefqa tal-Gvern kienet f'għajnuniet li tal-Gvern brabta mal-Covid u fil-fatt din it-tip ta' nefqa f'sussidji kienet tlaħħaq ftit aktar minn 121 miljun euro. Kien hemm ukoll nefqa sinifikanti ta' 129 miljun euro f'għajnuniet lin-negozji bejn April u Ġunju li għadda. L-NSO ħareġ ukoll statistika l-2019 fejn hawnhekk il-Gvern għalaq b'surplus ta' 9 perċentwal jew 67 miljun euro fil-kaxxa ta' Malta. Jirriżulta li għal kull 100 euro li nefaq il-Gvern, 25 euro minnhom marru għal benefiċċji soċjali u 10 euro oħra marru għall-investiment.